Dan huwa miliet differenti ħafna minn dak li mdorrijin bih. U fil-fatt, f'dawn l-aħħar 9 xhur minħabba l-pandemija, kellna nbidlu ħafna affarijiet li konna mdorrijin bihom f'ħajjitna ta' kuljum. Dan qalu l-President ta' Malta George Vella li f'dan il-miliet b'differenza għadda messaġġ lill-poplu. U għannota kif l-interess tas-saħħa pubblika, il-festi u tradizzjonijiet marbuta magħhom kellhom jinbidlu. Stqar li kien dispjaċira li huwa l-martu Mirjam ukoll li f'dawn iż-żminijiet ma setgħux jiltaqgħu mal-pubbliku u jgħaddu l-awguri bħas-soltu. Wara kollox, l-ispirtu tal-miliet ma jinħass biss fil-miġema, lanqas ma jinħass biss fil-festini fir-riċevimenti. Nemmen li aħna l-Maltin li tant nozzu l-familja, insibu l-milja tal-miliet fil-ġabra u laqda mal-familja tagħna. Issa aktar minn qatt qabel nistgħu u għandna napprezzaw il-familja. Naturalment, ma setax ma jindirizzax il-pandemija COVID-19 li din is-sena ħadet uħud mill-eżistana. Min jaf kemm minnkom li tliftu lil xi membri tal-familja jew inkella xi ħabib minħabba l-virus tixtiequ li dawn għadhom magħna igawdu dawn il-ġranet. Lilkom il-koll insellmilkom b'mod partikolari u waslilkom minn qalbi il-kondoljanzi u s-solidarjetà. Inħeġġiġkom tagħmlu kuraġġ biex il-koll nerbu dan il-momenti diffiċli flimkien. Irrid insellem ukoll b'mod speċjali l-anzjani li wħud minnhom ma jistgħux jaqattaw din il-ġurnata ma' wliedhom u n-neputijiet tagħhom biex tkun imħarsa saħħithom. Hawn appella biex aħna lkoll inżommu kuntatt mal-familji tagħna b'xi telefonata jew messaġġ, b'mod partikolari lill-anzjani biex nurhom li għalkemm huma iżolati mhumiex minsija. Ejjew nużaw dawn il-ġranet biex inwasslu kelma ta' kuraġġ kull fejn nistgħu. Lil min hu rikoverat l-isptar, min għaddej minn xi trattament mediku u lil dawk madwarna li qed inħossuhom vulnerabbli. Kliem ta' faraġġ u sostenn jiswa daqs il-kura medika. Hawn irringrazzja l-pubbliku tal-appoġġ li dejjem wara lill-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund u fakkar li din is-sena żdiedet ukoll it-talba l-għajnuna mill-marit u minn minnu fil-bżonn. Il-President Vella semma wkoll l-istrina tal-għada tal-miliet, iżda l-appell tiegħu għas-solidarjetà tal-Maltin tot ukoll għall-qbija tas-sena l-ġdida. U għalaq b'messaġġ ta' tama li Malta ma ddumx ma toħroġ minn din is-sitwazzjoni mwera u qal li l-aħbar tat-tilqima disponibbli li issa għandna kontra l-COVID-19 hija waħda ta' faraġġ. Jien għandi fiduċja kbira fil-poplu Malti u Wawċi. Nemmen li għandna biżżejjed reżiljenza biex la darba nikkontrollaw il-COVID-19 naħdmu l-koll flimkien biex nagħtu ħajja mill-ġdid lil dawk is-setturi li minnhom tiddependi l-ekonomija ta' pajjiżna. B'dan il-sieb u b'din it-tama qawwija jiena u Marti nixtiequ lilkom, lill-familji kollha tagħkom, lill-leżis tagħkom milli tħini u sena ġdida. Mimlija barka, slim u fuq kollox saħħa.